nsellmilkom. Illum l-erba' 29 ta' Lulju infakru lil Santa Marta. Nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Dun Christopher Buġejja mill-parroċċa ta' San Pawl ir-Rabat u li ġie ordnat saċerdot f'Ġunju li għadda. Fl-Evanġelju tal-lum niltaqgħu ma' Marta, oħt Lażru u Marija li laqgħet lil Ġesu f'dara u f'qalba. Illum nitolbu lil Mulej biex l-ewwel u qabel kollox nilqgħu lil Ġesu f'qalbna u biex bi kliemna u b'għemilna nilqgħu wkoll lil dawk li llum qed ifittxu l-għajnuna. Nitolbu bl-interċessjoni ta' Santa Marta li fost l-oħrajn hija l-patruna tan-nisa tad-dar, tal-koki u ta' kull min jaqdi lil proxmu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum jaħbad propju l-ewwel xahar mill-ordinazzjoni tagħna. U l-Evanġelju li ħanaqraw illum u t-tifkira li għandna llum huma importanti ħafna speċjalment fil-qasam tal-vokazzjoni. Ma nħallux il-biżat tad-dinja, il-taħwit tad-dinja, x-xogħol jeħdilna minn dak li hu ta' Kristu, minn dak li hu ta' Alla. Ħuti ejjew għalhekk narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb biex inkunu nistgħu niċċelebraw il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, Ibnek Ġesu oġbu li Santa Marta tilqgħu għandha bil-qalb. Bit-talb tagħha għatina li naqdu bil-fedeltà li l-ħutna kollha fi Kristu biex inti tilqana għandek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisalta flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla, għax Alla hu imħabba. B'dan deritilna l-imħabba ta' Alla, għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba. Mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma x'ħabbna u bat lill-Ibnu bħala tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu l-xulxin. Għalkemm Alla għadu ħadd ma rah, jekk inħobbu l-xulxin hu jammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna namru fih u hu fina għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu biex ikun is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-Iben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. Hekk aħna rafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu imħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-Mulej.
Għas-salm se ngħidu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kabbru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u midwejjaq kollha tiegħu ħelsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistkenn fih. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej intom il-qaddisin tiegħu għax xejn ma kjon jonqsu min jibża' minnu. L-imkabbrin jiftaqru u jkunu bil-ġuħ. Min ifittex lill-mulej ma jkun jonqsu ebda ġid. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej. Min jimxi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħhom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu daħal f'raħal u laqiet u għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad tresqet u qaltlu: Mulej, m'intix tara kif oħti ħalliet ix-xogħol kollu fuqi biss? Mela ejdala taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabes il-mulej u qalilha: Marta, Marta, inti ħu rasek u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma ħaġa waħda hi meħtieġa. Hi Marta li għażlet is-semm it-tajjeb u ma jittieħdilix. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'dan l-Evanġelju smajna b'Marta. Marta, oħt Marija u oħt Lażru li kienu ħbieb ta' Ġesu u joqogħdu ta' fata ġebla l-bogħod minn Ġerusalemm. Issa l-isem Marta bil-Aramajk probabbilment ifisser sitt id-dar jew dik li tieħu ħsieb id-dar. Jiġifieri hija xi ħaġa mistennija minnha li tieħu ħsieb li d-dar tkun miżmuma sew u tieħu ħsieb li x-xogħol isir. Il-problema hi li Marta hija aħna wkoll. Marta jiena u inti u ż-żgħażagħ tagħna illi inħallu lilna nfusna ninkwetaw iż-żejjed jew nitbeżgħu iż-żejjed mill-inkwiet tad-dinja u l-biżgħat u nħalluhom naqrulna l-ħin li suppost nagħtu l-mulej. Hija Marta propju iż-żgħażagħ tagħna, iż-żgħażagħ illi bħala soċjetà aħna nagħmluhom pressjoni kbira, stress kbir biex jilħqu, jistudjaw, biex idabru kemm xa flus mhux ħażin. Imma ma nagħtux każ illi bil-pressjoni li nkunu qegħdin nagħmluhom, nkunu qegħdin inkissruhom, nkunu qegħdin naqtawhom bil-mod il-mod minn mal-mulej. Ma ħallulhomx il-ħin illi jikkomunikaw mal-mulej u jaraw hu xi jkun qed jgħidilhom. Ma nħalluhomx jagħtu każ is-sejħa tiegħu. Għalhekk l-awgurju tiegħi hu li flimkien nagħmlu sforz u naħdmu qatih sabiex bil-mod il-mod nitgħallmu kif nikkalmaw ftit u niggustaw il-ħajja.
Ma jfissirx ma nagħmlu xogħolna, anzi, nagħmluh. Imma noqogħdu attenti biex ma nagħmlux iżejjed biex nagħtu ħin lill-mulej. Imbierek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tal-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u nxandru mulej l-ġubijiet kbar li inti għamilt f'Santa Marta, fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-kobor tiegħek biex kif lilek oġbitek ix-xhieda ta' mħabbita, hekk ukoll oġbok tilqa' s-servizz tagħha għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq ta' sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ mogħti għall-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda, qalbna qawwija niġru triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minn suġa minn wart li qatt ma jitbiel. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u mal-ġemma kotrana tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata minn rajħ biex ibati, ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew għalhekk nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt b'iskelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċivejna mulej il-ġisem imqaddes u d-demm għażiż ta' ibnek il-waħdieni. Għamel li din it-qarbina tgħinna ninfattmu mill-fruwat tal-art biex fuq l-eżempju ta' Santa Marta inħobbuk dejjem iżjed minn qalbna ħanaslu flena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben, l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, frilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu ittella s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet posta minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-Glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sama bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sama jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-Glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità mqazza u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, ta' tniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, aħna turufnatu li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' tniena u urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jisħaq ilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qat talb tagħna, Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina,
xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja, ħenna lina, nitolbu. O Alla, int li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqadsa Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruha Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristus Sidna. amen, Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Ħajrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' fil-qeħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-terfin tal-erbieħ. Amen. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal,
imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbierka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu kollha. It-talba tar-Rużarju twassalna fi tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Infakkarkom li l-Knisja f'Malta qed tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni d-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19 għal ħarsien tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Tfakkar li għal din is-sena qed torganizza l-festa fil-parroċċi u fi knejjes oħra b'qudiesa u pellegrinaġġ biss. Għal aktar informazzjoni żuru s-sit knisja.mt. Ninformakom ukoll li għada il-ħamis fid-9:30 ta' filgħodu se tixxandar qudiesa ta' rattir ħajr lill-Alla għal ħaddiema fil-qasam tas-saħħa għal ħidma tagħhom li wettqu f'dawn l-aħħar xhur. Grazzi u nsellmilkom.